F'battalja legali bejn il-werrieta ta' Mabel Strickland u l-Fondazzjoni Strickland, l-avukat Mario De Marco konferma fil-qorti li jeżistu files li jistaw jitfaw iktar dawl fuq il-każ, files li jinsabu fil-possess ta' ommu bħala il-werrieta tal-Professur Guido De Marco. Iżda l-avukat De Marco saħa li dawn ma jkunux ippubblikati għax fi kliemu joħolqu preċedent ikraħ. Robert Horniold Strickland, il-neputi ta' Strickland li kien fetaħ il-każ kontra iċ-chairman ta' Strickland Foundation u direttur ta' Allied Newspapers Joseph Ganado, qed jilmenta li t-testament ta' Titu inbidel. L-akkuża hi li dan sar mill-Professur Guido De Marco u l-Professur Joseph Ganado. Il-Fondazzjoni Strickland qed targumenta li Mabel Strickland, ex-ġurnalist u membru parlamentari, stabbiliet il-fondazzjoni biex tkun għas-servizz tal-poplu billi tippromuovi l-libertà tal-ħsieb u l-espressjoni permezz ta' midja ħilsa li hi essenzjali għal-demokrazija u l-iżvilupp ta' pajjiż. Għalhekk fil-qorti intqal li ħalliet villa fħallija lil fondazzjoni bil-kontenut b'kollox, dan bl-eċċezzjoni ta' xi deb u fidda, xi dokumenti u kotba kif ukoll isma' f'Allied Newspapers. Targumenta wkoll li n-neputi jista' juża l-kmamar tal-mistednin, il-kamra tal-banju u l-istudju f'Villa Parisio, iżda dan bl-ebda mod m'għandu jkun infixkel ix-xogħol tal-fondazzjoni. Horniold Strickland jargumenta li dan ma kienx il-ħsieb oriġinali u li l-fondazzjoni għandha ammont kbir ta' files marbuta ma' trasferiment irregolari li saru ħlasijiet ta' 3,500,000 euro b'mod irregolari lill-fondazzjoni. Jidher li fil-waqt li ħafna involuti qablu li jgħaddu d-dokumenti, l-avukati Megs Ganado u Mario De Marco mhux jaqblu. Fil-waqt li Ganado qal li jkollu jippubblika d-dokument jekk il-qorti titlob hekk, De Marco insista mod ieħor. Horniold qal li jrid ikun jaf għaliex qed jaħbu dawn il-files, files li De Marco ammetta li jeżistu.